Fil-ftehim li għaddew il-gvernu l-knisa ffirmaw ftehim li permezz tiegħu l-qrati ċivili tagħna ma bqgħux aktar inferjuri għat tribunali ekklesjastiċi. It-tnejn, 27 ta' Jannar tas-sena 2014, jum storiku. Jum li ser jibqa' mmarkat fl-istorja ta' pajjiżna għaliex f'dan il-jum għal darb'oħra riaffermajna l-bżonn li stat u knisja jibqgħu indipendenti minn xulxin. Min jaf kemm kienu dawk l-individwi li kellhom jgħaddu minn tbatija bla bżonn minħabba dewmien esaġerat għaliex il-proċeduri tagħhom quddiem il-qrati ċivili, il-proċeduri ta' annullament kellhom jifqu minħabba proċessi quddiem it-Tribunal Ekklesjastiku. Għal darb'oħra, kellu jkun Gvern Laburista li jżomm dan l-appuntament ma l-istorja ta' pajjiżna.